Sinjuri, nselmilkom nilqakom għal programm Il-Vuċi Tiegħek mill-Parlament Ewropew fi Brussell illum ma' 3 MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Zammit Dimech. Diversi temi x'niddiskutu se nibda mal-ewwel bl-aħħar żviluppi nistgħu ngħidu hekk bl-iskandlu 17 Blacks smajna ħafna dwaru fl-aħħar jiem u ġimgħat fl-aħbarijiet. Kuljum nistgħu ngħidu hekk b'xi ħaġa ġdida. L-aħħar forsi xi ħaġa ġdida li smajna David kienet illi jidher illi hemm xi tip ta' investigazzjoni illi qed issir dwar Keith Kembri u Konrad Mizzi u l-involviment tagħhom f'dan l-iskandlu. Jekk hija konfermata kif qed jgħid il-Gvern Malti li qed issir din it-tip ta' investigazzjoni, xi tfisser, x'implikazzjonijiet ikollha? Naturalment dina sirna nafu biha b'kombinazzjoni, ġifieri jiena ma nistax nifhem għaliex il-Gvern meta kellu diġà rikjesta minn għandi wkoll biex issir inkjesta dwar 17 Black u għada miżmuma minħabba li ġiet maquda mal-inkjesta tal-Panama li l-Gvern stess ilu jwaqqaf issa għal iktar minn sena u issa sirna nafu f'dal aħħar sigħat illi qiegħda ssir inkjesta oħra mill-Pulizija. Jiena għadni nsostni l-investigazzjoni bħal di tingħata iktar saħħa u għalina iktar kredibbli meta tkun qed issir inkjesta mill-maġistrat. Kif għadna diġà fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija m'għandniex għandna ħafna għaliex ma jkollniex il-fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija u allura issa naraw kif ħa tiżvolġi din l-istorja. Però llum nafu biċ-ċert illi dak li konna qegħdin ngħidu fuq 17 Black ma kienx kideb. Illum għandna konferma illi vera tradituri ta' pajjiżna mhumiex jiena, Roberta u Francis, għax niġu nitkellmu dwar il-korruzzjoni fil-Parlament Ewropew, fl-istituzzjonijiet Ewropej l-oħra. Illum it-tradituri ta' pajjiżna huma Keith Kembri u Konrad Mizzi illi kienu qegħdin jużaw flus misruqa mill-bwiet taċ-ċittadini Maltin biex iħaxnu bwiethom. U allura naħseb li dan li jrid jifhem il-poplu Malti jista' jkun illi llum għandhom xi ftit iktar tal-flus fil-but, però fl-aħħar mill-aħħar kieku illum mhux qed issir din it-tip ta' korruzzjoni, kieku l-kontijiet tad-dawlu l-ilmu ma ferħinħas, illum qed inħallsu aħna għal din il-korruzzjoni. Illum kull kont li jitħallas biex kienu maħsuba biex imorru fi-17 Black. U allura naħseb għandna insostnu li l-Prim Ministru iżom kelmtu meta qalinna li jekk tkun qiegħda ssir investigazzjoni kriminali fuq Keith Kembri, dana jirreżenja minnu fih. Nixtieq li nifqu ftit kemm insegwu din il-biċċa klip tal-Prim Ministru. U noħodlok ir-reazzjoni fuqha naraw x'kien qal il-Prim Ministru s-sena l-oħra proprju meta kien mistoqsi dwar x'jiġri jekk tibda investigazzjoni kriminali fuq Keith Kembri naraw. Keith Kembri diġà qal li jekk kemm il-darba huwa b'xi mod jew ieħor tibda xi tip ta' investigazzjoni kriminali fil-konfront tiegħu u jirreżenja minnu fih minn kwalunkwe kariga li jkollu. Dik hija l-pożizzjoni tiegħi ċara u tonda. Kif rajtu dak kien il-Prim Ministru sena ilu ftit biss ta' xhur ilu, David, kont qed tispjega kif il-Prim Ministru se jżomm ma kelmtu jew le. Issa hawnhekk għandna iswed fuq l-abjad. Tajb ċara u tonda nsi jispiċċaw. Mela ċara u tonda li Keith Kembri illum qabel għada u miegħu ngħid jiena wkoll il-Ministru Konrad Mizzi għandhom jitilqu. Mhux jiena biss qed nitolbu da, qed jitolbu l-poplu Malti kollu qegħdin nistennew li fġieħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna illum qabel għada Keith Kembri u Konrad Mizzi m'għandhomx jibqgħu fil-kariga jirrappreżentaw lill-poplu Malti wawċi. Roberta, it-tema ta' 17 Black kienet ukoll waħda mill-temi mill-affarijiet diskussi meta ġie ppreżentat ir-rapport hawnhekk fil-Parlament Ewropew, rapport ta' delegazzjoni illi ġiet Malta u int kont parti minnha u apparti 17 Black hemm ħafna temi oħra l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-proċeduri tal-islep, ir-rapport tal-Igrant, diversi temi. Inti tkellimt fil-preżentazzjoni ta' dan ir-rapport, issa li ġie ppreżentat x'inhi triq quddiem? Dan ir-rapport kien magħmul wara li grupp ta' MEPs mill-Kumitat li Riforma Marti minnu morna l-ewwel l-Slovakkja u mbagħad Malta. U allura stajna nqabblu iż-żewġ proċeduri f'dawn iż-żewġ pajjiżi dwar kif qed jittrattaw qtil ta' ġurnalista f'pajjiżhom li huwa membru tal-Unjoni Ewropea. Tajjeb li dak huwa l-kuntest li qed nitkellmu fuqu għalfejn qed ngħidu hekk. Għaliex mhux f'kull
pajjiż tal-Unjoni Ewropea jinqatlu l-ġurnalisti, mhux f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea ikollok persuni li jaħdmu viċin il-Prim Ministru li jattakkaw u jaġixxu l-iktar not ostili mal-familja tal-ġurnalista maqtula. U fi Slovakkja aħna rajna kemm responsabilità politika li jittieħdet, pereżempju nbidel il-Prim Ministru, inbidlu il-Kummissarju tal-Pulizija u il-deputati tiegħu, inbidlu il-Ministru tal-Ġustizzja, f'Malta ma nbidel ħadd. Kif qal David, aħna għandna Prim Ministru li ilu jipprova jisu jinħeba wara il-rapport tal-Igrant u qal jisu issa kollox ġi riżolt. Fil-rapport tagħna aħna nistaqsu biex il-Igrant l-inkjesta tiġi ippubblikata in full għaliex huwa verament tal-mistħija li inti għandek il-Prim Ministru li l-Avukat Ġenerali ħass li għandu jkollu koppja tiegħu u l-kap tal-Oppożizzjoni le. Li il-poplu Malti u Awċi m'għandux aċċess għal dan ir-rapport li huwa tant importanti li jinvestiga l-ogħla istituzzjonijiet u rappreżentanti tal-Gvern f'pajjiżna. Ir-rapport jistaqsi wkoll biex u jirrimarka l-fatt li Konrad Mizzi baqa' ma jiltaqax ma' delegazzjoni tal-Parlament Ewropew. Kif rajna f'dawn il-jiem li għaddew, Konrad Mizzi jistaħba, jaħrab il-medja, jaħrab il-ġurnalisti, sempliċiment għaliex qed jibża, sempliċement għaliex żgur u anki mill-mod kif aġixxa l-Prim Ministru hemm diskussjonijiet interni m'għandix dubju fil-kabinet ta' Joseph Muscat fejn inti għandek min qed issaqsi kif jista' jkun Joseph Muscat wara dak il-klip li għadna kif rajna, ġrara eżattament dak ċaru tont għalilna u l-investigazzjoni u r-riżenja ta' Keith Kembri għadha mhijiex fuq il-mejda. Lil minn hekk għandek Keith Kembri m'għandek Konrad Mizzi li huwa rappreżentant elett, jiġifieri għandu responsabilità politika ogħla minn ħadd ieħor u messaġġiet min jeddu li jirreżenja imma huwa ċar li il-Prim Ministru m'għandux il-poter jew is-saħħa li jneħħih. Dawn huma l-fatt li qed nitkellmu fuqhom bħalissa kif tkellimna fil-Parlament Ewropew meta ddiskutejna dan ir-rapport, issa minnu minn quddiem ser nibdew ninnegozjaw riżoluzzjoni, jiġifieri li tagħti rakkomandazzjonijiet ċari kemm fih dan il-Parlament Ewropew imma lill-Gvern Malti kif għandu jieħu dawn ir-rakkomandazzjonijiet b'mod u miżuri konkreti li aħna qed naraw anki b'miżuri li jiġu rakkomandati mill-Kummissjoni Ewropea u naraw jekk il-Gvern għal darb'oħra jażilx li jinjora u jgħajjar lilna tradituri minflok jara min verament qed jitradixxi lil pajjiżna. Żgur li fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu din nisimgħu iktar dwar dan ir-rapport. Francis, il-17 Black ovvjament hija marbuta mal-iskandlu tal-Panama Papers u l-Panama Papers l-iskandlu beda għax kien hemm whistleblower. Ara xaqt insaqsik dwar il-propju l-whistleblowers din il-ġimgħa u hekk kellna liġi li issa liġi Ewropea li ġiet attoddata dwar il-whistleblowers, inti kellek ir-rwol anke f'din il-liġi ressaqt numru ta' proposti. X'kienu daw il-proposti u x'bidliet se jġibu jekk forsi min qed isegwina jaf b'każi anke ta' korruzzjoni forsi f'Malta u jgħidlek s'issa jien qed nibża ma forsi jkun hemm liġi li tipproteġini lest li nitkellem. Jiena norbot mal-mistoqsija tiegħek u li qalu qabli Roberta u David. Meta inti jkollok skandli bħal dawn, issa wkoll iskandlu 17 Black, huma skandli li għandhom impatt dirett fuq il-poplu. Għaliex huwa l-poplu li jispiċċa misruq. Imma inti issir taf bi skandli bħal dawn għamilt ir-rabta mal-Panama Papers, għaliex ikollok whistleblower li jagħti l-informazzjoni. Keith Kembri u Konrad Mizzi m'għamlux xi konferenza tal-aħbarijiet u qalu isma' aħna nixtiequ niddikjaraw li ftaħna kumpanija kull wieħed segreta ġewwa l-Panama, aħna di se niffinanzjawha b'dan il-mod. Anzi, jekk niftakru x'kienet l-attitudni fil-bidu li se jkunu żvelati il-Panama Papers, l-attitudni fil-bidu kienet waħda ta' xaħda. X'qed tgħidu darba anki l-Prim Ministru qal lil wieħed mill-ġurnalisti. Inti taf x'qed tgħid? Forsi kienet għandu t-tama li dawk il-veritajiet ma joħorġux. Mela da jipprova għas-soċjetà kollha, għall-pajjiż kollu, għall-poplu, kemm huma importanti l-whistleblowers għax meta huma jikxfu skandli bħal daw jew fatti oħrajn qed jagħtu servizz lill-poplu. U l-poplu dan għandu dritt għalih għaliex il-poplu meta jara il-fluss tiegħu flok imorru fil-bwiet ta' min jagħmel strutturi biex jintużaw għall-korruzzjoni huwa il-poplu li jispiċċa misruq. Issa x'inhuma l-emendi li jiena ritt
għal-rigward tal-rapport tal-whistleblowers u li jissuma approvati. L-ewwel net u ngħidhom fil-qosor. L-ewwel net li min jiddeċidi jekk persuna jsirx whistleblower jew le, irid ikun indipendenti, ma tistax tiddeċidi int fuqek innifsek. Inkella l-gvern xi jagħmel? Jekk ikollu whistleblower li dak li saffari doqqal widneħ, bħal kastawdex, mela dak nagħmluh sinjurunja miljonarju. Jekk xi ħadd ikun qed jikxef fatti li l-gvern ma jogħġbuhx, mhux biss ma nagħtuhx il-protezzjoni, imma jew u jew i jispiċċaw anki f'periklu għal ħajjithom. Irid ikun hemm ukoll dritt ta' appell apparti struttura indipendenti. It-tielet prinċipju li dak li jgħidu l-whistleblowers ma jistgħux jgħiduh waħedhom u jibqa' hemm. Irid ikun hemm l-istess protezzjoni għall-medja, għall-ġurnalisti investigattivi li huma ħanajtek il-mod kif il-whistleblower mbagħad iwassal dak li hu ikun skopra lil pubbliku b'mod ġenerali. U ma dan hemm marbut dak li fil-fatt huwa l-prinċipju ta' public disclosure. Inti ma tistax lil whistleblower tajlu iva ta' dak li ssib bil-fors li tajdu ġewwa. Kemm trid tkun ċert li għandek strutturi serji ġewwa li jaħdmu qabel ma tajlu ma tistax tmur barra, qabel tajlu dak li inti fil-fatt stabbilejt, jistgħu jkunu aħna norbtu mas-servizzi finanzjarji mal-ħasil ta' flus fil-kuntest tal-Ewropa jista' jkun fuq standards, fuq ambjent, fuq dak kollu li jolqot u jinteressa l-poplu. Id-dritt hu li iva tmur fil-pubbliku u tibqa' bl-istess livell ta' protezzjoni. Tajjeb, David, fuq tema li hija simili, meta qed nitkellmu fuq korruzzjoni u l-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem dwar l-ixu tal-korruzzjoni, jkun hemm min jistaqsi, forsi anke man-nies li tiltaqgħu magħhom meta tkunu Malta. Orrajt, imma nafu li teżisti l-korruzzjoni, imma lilna kif ħadd affettwana, ġifieri aħna kif narawha din il-korruzzjoni, x'differenza tagħmlilna f'ħajjitna? Ara, illum minkejja li l-gvern jgħid li kulħadd qed jgħix super tajjeb, għandek min ma jiflaħx laqqas jikri appartament. Għandek min il-pensjoni ma s-servizz tal-aħħar tax-xahar. Għandek min laqqas jista' jafford jgħix il-mediċini li għandu bżonn. Kieku dawn il-flus flok marru fil-bwiet ta' minu korrott f'pajjiżna, kieku llum nistgħu nagħmlu proġett tal-housing li l-gvern ilu jwieqa tal dawn l-aħħar issa snin, kieku llum nistgħu jkollna mediċina, kieku llum nistgħu nibnu skola fis-sena għall-istudenti tagħna. Ma ninsewx minn fejn bdiet din l-istorja kollha. Jiġifieri li kieku ma ħabbritx Defni Karuna Galizza ma konniex inkunu nafu, tajjeb, 17 Black. Malli jien irċevejt mbagħad rapport tal-FIAU ta' istituzzjoni governattiva, tajjeb, illi fiha hemm il-Kummissarju tal-Pulizija preżenti, illi jaqa' taħt il-Ministeru tal-Finanzi. Kieku ma konniex inkunu nafu bid-deals li kienu qegħdin isiru u li skopra l-FIAU biss waħdu tajjeb il-150,000 fix-xahar ta' Konrad Mezzi u l-150,000 fix-xahar ta' Keith Kembri. Jiena ktibt għaliex Malta ħatma ta' kasi l-Pulizija, l-Gvern, l-FIAU, l-MFSA, ma ninsewhomx dawn. Allura kelli nuża istituzzjonijiet Ewropej kif jien għandi d-dover u d-dmir li nagħmel. Ktibt fuq Pilatus Bank, pereżempju, llum Pilatus Bank għagrazzja tal-la irnexxinna nagħlquhom. Ktibt ukoll lil-Nur Bank. U bis-saħħa tal-ħidma tiegħi ma' Nur Bank, imbagħad il-Nur Bank iddeċieda illi jifriżalhom dawn il-flus. Jiena ifriżajtilhom 2 miljun euro min jaf kemm laħqu daħlu u min jaf fejn laħqu marru dawn il-flus qed ninvestigawhom ta'. Ivi dawk iż-2 miljun euro llum huma friżati. U jiena ktibt ukoll il-Bank Ċentrali tal-pajjiż. Għatlu dawk mhumiex flus ta' dawn in-nies. Dawk huma flus misruqa mill-poplu Malti. U dawk il-flus li jerġgħu jirritornaw lura lejn iċ-ċittadini tagħna għax dawk flus misruqa mingħand in-nies tajjeb. U naturalment issa bdejna investigazzjoni oħra importanti fuq Megbridge li hija kumpanija oħra, bħalissa ma nistgħux ngħidu xejn għaliex għadna qegħdin ninvestigaw. Imma kieku dawn il-flus aħna ma rnexxinniex inżommuhom, kieku daw daħlu fil-bwiet tagħhom, kieku daw marru fil-kontijiet fil-kumpaniji li semma Francis ġol Panama. Jiġifieri daw li l-ħaqna qbadna il-bambi hemm ġurnalisti li jsostnu tad-Defni Project illi għaddew mal-10 miljuni
mill-kont 17 Black. Jiġifieri dan ukoll qiegħed jiġi investigat u żgur li b'10 miljuni konna nagħmlu proġetti kbar f'pajjiżna. U żgur li kien ikollna appartamenti tal-housing. U żgur li kien ikollna fejn nibnu skejjel għall-istudenti tagħna. Żgur li konna fejn ngħinu l dawk li qegħdin jgħixu taħt il-livell tal-faqar f'pajjiżna. U għandna ħafna minkejja ħafna wedi illi kienu qalulna li jridu jeredikaw darba l dejjem il-faqar f'pajjiżna. U ntaqa' mal-familji ħadkun taf kemm hemm min laqqas biss jista' jgħix bil-pensjoni għax aħna nintaqgħu magħhom in-nies meta morna nagħmlu l-house visits. U allura iva, il-konnessjoni hemm qiegħda meta ssir korruzzjoni qed issir b'serq lill-poplu Malti u Ħawċi. Meta dawn il-flus jistgħu jintużaw biex jgħinu l-minu l-iktar fil-bżonn f'pajjiżna u nassigurak li hemm ħafna f'pajjiżna li għandhom bżonnijiet bħal dawn. Roberta, inti fl-aħħar jiem sibt li għadda organizzajt attività f'Malta bl-isem ta' Meteor MEP li fiha numru ta' nies ġew jiltaqgħu miegħek u ovvjament kulħadd ikellmek fuq affarijiet differenti. U min ikellmek fuq tema u xattej minnu fil-ħajja ta' kuljum, min forsi fuq l-isfidi li qed jiffaċċja t-tfal tiegħu jew l-ġenituri. Ħansaqsik forsi għax in-nies ikunu kurjużi wkoll. X'inhuma l-isfidi li qed jiffaċċjaw il-poplu, ġifieri meta jiġu jkellmukom? X'jgħidulkom fuq xi ikellmukom? Ara, jiena norganizza dawn l-attivitajiet biex inkun nista' nilħaq kemm jista' jkun nies possibbli li jiġu jiltaqgħu miegħi fl-attività b'mod personali. Vers li aħna l-kostitwenza tagħna jew Malta u Għawdex kollu li nagħmlu house visits f'kull triq f'Malta u f'Għawdex mhuwiex possibbli, imma huwa possibbli li niltaqgħu ma' kemm jista' jkun nies f'attività waħda li jiġi fiha u noqogħdu f'sala waħda. Ġifieri f'San Ġwan jiena kelli madwar 650 ruħ li ġew u staqsew ħafna mistoqsijiet u l-mistoqsijiet kienu varjati, ma ħafna minnhom kienu kif dak li għadu kif tkellem dwaru David. Ġifieri jiena li nħallas it-taxxi, jiena li għandi business żgħir, jiena li għandi it-tfal tiegħi ser jiżżewġu. Kif nista' niġġustifika magħhom kif dan il-pajjiż għandna ministri fil-gvern ta' Joseph Muscat li qed jisirqu il-flus mill-poplu. Jiġifieri aħna dak kollu li qalulna li aħna rridu nħallsu t-taxxi, aħna rridu nlaħqu mal-lulli tal-ħajja, aħna mhuwiex possibbli li nixtru dar, iltqajt ma' koppja żewġ koppja li tnejn għandhom ġob. Ma jistgħux jaffordjaw li jixtru dar li biha jistgħu jgħixu huma u tfal tagħhom. Ġifieri dawn huma realtajiet li bl-għoli tal-ħajja il-persuni li jgħixu f'Malta u f'Għawdex mhumiex qed jirnexxilhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Pensjonanti għandna numru qed jidejjem jikber ta' pensjonanti li jridu jikru il-proprjetà tagħhom. Hemm il-kwistjoni dar ser jiġri dwar din il-white paper fuq il-liġi tal-kera, affarijiet li jolqtu lin-nies fil-laħam il-ħaj. U dawn huma diskussjonijiet li aħna jkollna f'dawn l-attivitajiet fejn jiġu isma' jiena għandi appartament nikrih b'dan l-ammont ta' flus ser jiġri minni. Jiena għandi dawn il-kontijiet li mhux qed jirnexxieli inlaħħaq magħhom. Kien hemm ukoll koppja li uritni dokument li rċivit minn organizzazzjoni barra minn Malta li qalet aħna m'għadniex qed nirċievu naċċettaw ċekkiet minn Malta pereżempju. Dawn huma messaġġi li huma verament li jinkwetawna. Ġifieri aħna li qegħdin f'pajjiż li gvern nazzjonalista ħadem tant biex ikollu servizzi finanzjarja, reputazzjoni internazzjonali li kienet waħda li verament stajna niddefendu li llum meta jkollna iva teddit minn pajjiżi kbar fuq is-sistema finanzjarja tagħna, fuq it-taxxi tagħna, id-difiża tagħna u d-difiża ta' Malta aħna qed nagħmluha aħna tlieta fil-Parlament Ewropew. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista li il-Gvern mhijiex kredibbli fid-difiża ta' pajjiżna. Ġifieri dawn huma kollha mistoqsijiet li ġew magħmula, kien hemm ukoll min ġie pereżempju jien għandi tifel jew tifla qed naħdem qed jistudja l-liġi Ewropea, kif jista' jaħdem fil-Parlament Ewropew, x'tip ta' xogħol jista' jkollok jekk inti taħdem fil-Parlament Ewropew, kif nistgħu nżidu l-opportunitajiet taż-żgħażagħ biex imorru barra biex jistudjaw u wkoll kemm importanti li l-Partit Nazzjonalista jeleġġi 3 membri tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. Ġifieri dan kien il-qofol tal-messaġġ tiegħi li jekk li l-Partit Nazzjonalista għandu grupp ta' kandidati li ser ikompli jikber li huwa b'saħħtu ħafna
u dan il-grupp ser imur biċċu minn qudiem għall elezzjoni b'viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. U tajjeb ukoll li programmi bħal dan bħal ma aħna jiena David u Francis ikunu nistgħu nippreżentaw dak ix-xogħol li nagħmlu aħna f'snin li għaddew. U kif il-poplu Malti jista' jagħmel differenza u jara differenza bejn min verament qed jiddefendi r-reputazzjoni ta' pajjiżna u min qiegħed hawnhekk biex jipprova jaljena l-attenzjoni tal-Maltin bħal meta tagħmel delegazzjoni laburista, tipprova tbiddel is-suġġett, tipprova tara kif tattakkana, il-ġurnalisti ta' Super One jagħmlu minflok jaraw x'qed isir f'pajjiżna, jaraw kif ser jippruvaw ipinġuna ta' tradituri mal-messaġġ overwhelmingly huma dawn ma kinux biss attivisti tal-Partit Nazzjonalista, kienu ċittadini ta' Malta u Għawdex li ġew hemmhekk u verament urew l-apprezzament tax-xogħol li tagħmel id-delegazzjoni nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. Tajjeb, Francis, settur importanti f'Malta huwa dak tal-kultura u din il-ġimgħa nafu li hawnhekk fil-Parlament Ewropew ġiet adottata aġenda ġdida Ewropea tal-kultura u jkun hemm min jistaqsi imma dak li ddeċidejtu hawnhekk din il-ġimgħa fil-Parlament Ewropew. X'differenza se jagħmel l-artisti Maltin min qed isegwina jew jixtieq jidħol fis-settur tal-arti u tal-kultura? Il-Parlament Ewropew, l-Unjoni Ewropea x'se toffrilu? Tagħmel differenza kbira. Għaliex meta nitkellmu dwar l-Aġenda Ewropea għall-Kultura u l-Aġenda ġdida Ewropea għall-Kultura, qed nitkellmu dwar dawk l-oqsma kollha fejn iridu nagħmlu iktar enfasi. Iva, anki hawn kont qiegħed insegwi dan ir-rapport u hawnhekk daħlu numru wkoll ta' prinċipji għalija importanti. L-ewwel nett li naraw l-ħtieġa ta' finanzjament akbar għal attivitajiet kulturali moderni, inkluż il-festivals. Nafu l-importanza tagħhom il-festivals. Jiena meta kont Ministru responsabbli mill-kultura f'Malta, rrid li din l-esperjenza ta' arti u ta' festivals ta' kultura bl-aktar mod mifrux possibbli tingħata ħajja ġdida. B'hekk bdejna il-Notte Bjanka. B'hekk bdejna anki fil-livell ta' mużika kontemporanja programmi bħal Isle of MTV. B'hekk bdejna anki li jkollok netwerk f'nikbar ta' esibizzjonijiet regolari. U allura l-lum nafu li jista' jkollok iva anki iktar finanzjament għal proġetti li huma marbutin mat tixrid tal-kultura u mal-arti għalija hu importanti. Bħalma jibqa' importanti wkoll l-importanza għall-artist Malti, għall-kreatur Malti li jkollu iktar opportunitajiet fejn hu jew jiġu fl-Ewropa li juru x-xogħlijiet tagħhom, li jaqsmu l-esperjenzi tagħhom. U dan ukoll indirizzat f'din l-aġenda kif hemm ukoll anki fil-livell tat-tagħlim li jkollok finanzjament aktar fondi biex jekk jista' jkun fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea jkollok masters marbut mal-qasam tal-arti u l-kultura. Dawn huma biss eżempji. Il-vera investiment fl-opinjoni tiegħi aktar minn qatt qabel irid isir ukoll f'dan il-qasam għax huwa l-qasam marbut anki mal-kwalità tal-ħajja li inti tgħix, mal-kwalità tal-espressjoni tiegħek. Fil-fatt huwa marbut ukoll kif għadna fi programmi ieħor mal-libertà tal-espressjoni, mal-komunikazzjoni bejnietna. Imma mat-tip ukoll ta' ħajja li ngħixu. U illum mhux biss fil-livell ta' żgħażagħ anki nies li huma akbar fl-età, aktar ma jgħixu esperjenza ta' attività kulturali, aktar ikollhom ħajja umana u sħiħa u l-Unjoni Ewropea iva jiena kburi li permezz tal-aġenda l-ġdida għall-kultura ser tindirizza iktar dawn l-oqsma kollha. Għanna l-aħħar ftit minuti, però għandi mistoqsija waħda kull wieħed u nagħlqu l-programm. David, din il-ġimgħa hawnhekk inti kellek ir-raba' laqa mal-Kunsill u mal-Kummissjoni Ewropea dwar il-work-life balance. Ħansaqsik xi żviluppi kien hemm, ma nistax ma nsaqsik x'an kan nies jitkellmu fuq dak li tiġri hawnhekk, jridu jkunu jafu. Mixin fuq id-drittijiet li ħanatu dritti ġodda li sanatu l-ġenituri, l-aħħar trialog fukajna fuq carers leave. Voldiri, meta inti kollok il-lommok, jew l-partner tijak, jew l-nanna, jew għedin naraw kif ħansibu metodi, li kollom kondizjoni medika, kull impjegati kun jista' jieħu sa' 5 tiem
leave fis-sena biex ikun jista' jieħu ħsieb ir-relativ tiegħu jew l-partner min ikun. Naturalment din hija diffiċli ħafna, però naħseb illi nistgħu naslu għal soluzzjoni jekk Alla jrid jew f'Diċembru jew f'Jannar wieħed trid jara sa sakemm ħantawluha. Tkellimna wkoll fuq flexible working arrangements, jiġifieri biex nagħtu iktar ħin lill-ġenituri biex iqattaw mat-tfal tagħhom. Jiġifieri jkollok arranġament speċjali titlob inti lill-employer tiegħek biex jitik arranġament speċjali ta' ħinijiet biex inti tkun tista' tadotta il-ħajja ta' uliedek ma' dak tax-xogħol tiegħek. U allura ssib dak il-bilanċ u fejn wieħed jista' iqatta' anke l-missirijiet naturalment u din importanti li l-missirijiet jidħlu iktar għax l-iskop tad-direttiva fuq kollox hija biex il-missirijiet iġorru iktar responsabilità ta' trobbija uliedhom u naħseb hawnhekk mhux ħajkonna problemi. Dwar il-carers leave naħseb illi bit-trialog ieħor f'Diċembru tlabna li jkollhom mandat ieħor il-bieraħ ġifieri li jiġi l-Kunsill b'mandat ieħor tajnihom il-proposti tagħna u naħseb li f'Diċembru ikonna risposta dwar dan ukoll. Domna ħafna tard bil-lej imma l-importanti li wasalna xi. U nawguraw ovvjament li fil-ġenet li ġej nisimgħu aktar affarijiet sbieħ minn dan il-fajl. Roberta, ħanikxef xi ħaġa żgħira dwarek, ħammar ftit-tura fis-snin. Illi dwar l-Erasmus, inti kont waħda mill-ewwel studenti Maltin li kont esperjenzajt l-esperjenza. Ilu naqra, ilu. Mhux ħansemmu snin, però. Kont nafa dak iż-żmien. Vera. Ma nsemmux is-sena, pero nsaw ngħidu l-mort Franza. Ekku. Però minn dak iż-żmien law, inti ovvjament komplejt bil-karriera tiegħek, però ħafna studenti sena wara l-oħra f'diversi korsijiet igawdu minn dan il-programm. Fis-snin li ġejjin, ġifieri llum ikun hemm studenti li għad għandhom 15-il sena din jistudjaw għal low levels, eċċetera, u jgħidu jiena forsi nixtieq xi darba immur nistudja barra minn Malta. Se jibqa' jkollhom dawn l-opportunitajiet? Hemm il-flus? Għax fl-aħħar mill-aħħar jixtru ta' flus ukoll. Ekku, il-Partit Nazzjonalista meta kellu l-viżjoni li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea kien ippreżenta numru ta' opportunitajiet u jekk kien hemm settur tista' tgħid li kien ser igawdi 100% misħubija kien is-settur taż-żgħażagħ u l-edukazzjoni. U għalina li konna għadna studenti anki qabel ma tħallna fl-Unjoni Ewropea konna f'dak il-perjodu li konna qed nippreparaw li nidħlu, jiena u diversi sħabi fis-sena tiegħi l-Università konna morna ftit xhur Franza fejn għamilna credits li kienu l-istess bħalma konna ħanamlu kieku l-Università ta' Malta. Jiena li tallimt hemmhekk huma affarijiet li ma nisihom qatt l-ewwel il-lingwa Franċiża jiena stajt naħdem fuqha, stajna nagħmlu credits biex inkun nista' nitgħallem il-liġi Franċiża, Ewropea, etc. U mill-dakinhar sal-lum dan huwa programm li mijiet ta' eluf ta' studenti madwar l-Ewropa kollha jirnexxielhom imorru minn pajjiż għal ieħor għal 3 xhur, 6 xhur, anke sena. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li l-iktar jinkeddu fuq għall-Ingliżi huwa li dak huwa programm pereżempju li l-istudenti u żgħażagħ Ingliżi mhux ser jibqa' sakemm l-Ingilterra ma tħallax ir-Renju Unit ma jħallax ekstra biex iż-żgħażagħ Ingliżi jistgħu jmorru għal dawn it-tip ta' exchanges. Illum aħna fil-Parlament Ewropew ħanivvutaw biex nitriplaw il-budget għal dan il-programm. U l-lum mhuwiex biss studenti, huma dawk li jistudjaw l-sports, huma teachers, huma persuni li qegħdin l-MCAS pereżempju li qed jippruvaw għandhom talenti partikolari li jistgħu imorru pereżempju jekk inti llum fuq Facebook rajt affarijiet dwar pereżempju kif titgħallem kif tibni ħajta sejjieħ. Inti tista' tmur minn Malta għall-Italja fejn hemm mistieri simili u inti titgħallem tagħmel dak il-mistieru tiġi Malta u tkun tista' tgħallem lil sħabek u l-kontemporanji tiegħek u inti tista' tsir teacher ta' dak it-tip ta' xogħol. Dawn huma affarijiet tanġibbli kif aħna nistgħu mill-Unjoni Ewropea inwasslu biex l-istudenti u żgħażagħ tagħna igawdu b'mod konkret
l-opportunitajiet li l-Unjoni Ewropea tagħtihom. Il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fil-fatt minn hawnhekk insellimlu qed jipprova jagħmel pressure biex l-MEPs minn pajjiżi kollha mhux tal-li jitriplaw imma tal-li iżidu ħafna iżjed il-budget. Hemmhekk din hija naturalment xi ħaġa li qed ninnegozjaw, imma hija tajjeb li aħna nibgħatu l-messaġġ li bħala delegazzjoni nazzjonalista qed naħdmu ħafna biex il-fondi bħal dawn jiżdiedu ħalli jkun jistgħu jgawdu kemm jista' jkun żgħażagħ Maltin u Għawċin. Francis, ħankellmek issa dwar il-tema tal-kanċer, ġili tkellimna dwarha, però llum xtaqt nkellmek dwar aspett partikolari, l-ħidma tiegħek biex laqdiet Maltin, hemm diversi laqdiet Maltin li jaħdmu fuq il-kanċer u kienu anke mistiedna fil-programm tagħna, jistgħu jingħaqdu flimkien taħt l-umbrella tal-Għaqda Ewropea kontra l-kanċer. X'inti tagħmel inti b'mod partikolari f'din il-kwistjoni? Iva, kif ċenna inti f'diversi edizzjoni ta' dan il-programm kienna anki dawn ir-rappreżentanti jieħdu semmana hawnhekk. Għaliex ix dawna stedintom ikkuma mill-Hospice, mill-Carvella Foundation, mill-Breast Awareness Foundation, biex huma jiġu u jagħmlu kuntatti ma' qdiet oħra simili u allura jagħmlu sharing of best practice, jagħmlu networking, għaliex il-kanċer huwa żgur suġġett li apparti li sfortunatament qiegħed jolqod dejjem aktar u aktar nies. Mhux lanqas f'Malta. Il-perċentwali qed tikber, diffiċli tidħol f'dar li ma jkollokx jew membru tal-familja jew xi ħabib viċin li jew diġà għadda minn din l-esperjenza forsi ssupera jew għaddej minnha, jew anki sitwazzjoni kienet anki iktar serja minn hekk. Jiġifieri hu suġġett li rridu verament inħarsu lejh apparti mill-livell nazzjonali anki fil-livell Ewropew, kif inżidu iktar fondi, kif naraw li ikun hemm aċċess aħjar għall-mediċina, anke meta tkun il-mediċina għalja. U jiena kont ħalt ukoll fil-grupp MEPs Against Cancer. Meta kont ipparteċipajt f'waħda minn dawn il-laqat, kont iltqajt immedjatament wara fil-fatt ġew ikellmuni huma membri ta' l-ICL, European Cancer League. U qalu li aħna għandna għalina nuqqas kbir li m'hemm ebda organizzazzjoni minn Malta li membru tagħna. Huma jkunu jridu mhux organizzazzjoni partikolari, pereżempju waħda minn dawk li semmejt jew oħrajn, imma jekk jista' jkun organizzazzjoni li taqqat lill-NGOs kollha, kif għandhom f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Jiena dak il-parir, dak is-suġġeriment ħadtu verament tal-qalbi u kont għamilt laqa direttament mal-President ta' Malta, Mari Luis Colejro Preka, għaliex kienet kif ħadet l-inizjattiva li tagħmel dik li qed tissejjaħ il-pjattaforma nazzjonali preċiżament biex naqdu daw l-NGOs. U f'laqgħa magħha kont għattilha naħseb li tkun idea tajba mela li issa l-għaqda tal-NGOs kollha Maltin fil-qasam tal-kanċer isiru dik l-għaqda issir membru ta' DLCL, European Cancer League. U rrid ngħid li qalt li iva, din hija idea tajba, qalt li kellha tkun Brussell din il-ġimgħa, fil-fatt kienet hawn din il-ġimgħa, ħadet sehem f'attività marbuta mat-tfal fil-Parlament Ewropew, u mbagħad kienet qed tagħmel numru ta' laqgħat oħra ġewwa Brussell u ħadt l-opportunità biex allura norganizza laqgħa bejna u l-European Cancer League. U rrid ngħid li bħala riżultat ta' dik il-laqgħa issa ttieħdet id-deċiżjoni li din il-pjattaforma di l-għaqda ħansejħla hekk Maltija li fiha hemm rappreżentati l-għaqdiet kollha li jaħdmu fil-qasam tal-kanċer se jkunu membri tal-European Cancer League, se jibdew jaħdu sehem, se jkun hemm esperti li mill-European Cancer League jiġu għal attivitajiet Malta u se jibda wkoll ikun hemm finanzjament biex aktar rappreżentanti ta' għaqdiet fil-qasam tal-kanċer jattendu attivitajiet Ewropew marbuta ma' dan is-suġġett. Tajjeb, spiċċajna b'aħbar pożittiva b'rabta ma' suġġett li forsi mhux daqshekk sabiħ, però nittamaw li r-riċerka min-naħa medika ovvjament issib soluzzjonijiet għal dawn it-tip ta' problemi. Aħna ġejna fit-tmiem dan il-programm Il-Vuċi Tiegħek. Grazzi David, Roberta u Francis. Nfakkarkom biex issegwu il-ħidma ta' 3 MEPs li hawn ħdejja fuq Facebook, kif ukoll fuq Twitter u Instagram u biex tibqgħu aġġornati b'dak li jkunu din jagħmlu hawnhekk fi Brussell, fi Strasburgu, però anke fil-ġranet illi jkunu f'Malta. Jiena nsellmilkom u aħna nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla.